Brabta ma' kuntratt b'valur ta' 35 miljun euro għal panelli fotovoltaiċi fuq il-bini tal-gvern, kien hemm kumpanija li kienet kitbet lill-eks Prim Ministru Lorenz Gonzi. Illum il-gvern qed jirrifjuta li jonora dan il-kuntratt iffirmat qabel l-elezzjoni ġenerali li għaddiet u li kien diskrit bħala xokkanti. Il-gvern qed jargumenta li dan se jwassal biex jitħallsu 11 miljun euro żejda minn flus iċ-ċittadini fuq dawk magħrufa bħala feed-in tariff. Imkejjen li l-każ jafuh sew qalu li meta kien hemm mistejħa l-offerti, kumpanija kitbet lill-eks Prim Ministru Gonzi biex tgħidlu għalfejn ma tefgħux l-offerta. Fil-fatt, mit-tliet kumpaniji li kienu shortlisted tefgħet biss l-offerta Alberta Photovoltaic Consortium li mbagħad spiċċat determinaw ir-rata tal-feed-in tariff. Waħda minn raġunijiet li taw kienu li l-kundizzjonijiet mhux ċari u li jġibdu lejn naħa waħda. Saħansitra kienu qalu lill Prim Ministru Gonzi li sħab magħhom kellhom l-ikbar kumpanija ta' produzzjoni ta' enerġija u li kienu lesti jitfgħu l-offerta finali biss jekk jitwieġbu ċerti mistoqsijiet. Minflok Gonzi kien wieġeb l-eks Ministru George Puluccino u qalilhom li żmien ta' kjarifiċi kien għala u kjarifiċi oħra kienu ingħataw qabel. Eventwalment il-kuntratt rebħitu l-Alberta u dak iffirmat jgħid li l-gvern se jħallas 22 ċenteżmu għal kull kilowatt-hour ta' enerġija. Dan meta klijenti normali jitħallsu 16 ċenteżmu għal kull kilowatt-hour. Dan ifisser kważi 7 ċenteżmi iktar fuq kull kilowatt-hour u fuq il-medda tal-kuntratt dan kien ifisser 11 miljun euro żjed.